Hello tfal, kif intom? Min jaf kemm drabi tlabna biex xi ħadd jgħinna. Hekk għamlet waħda mara li ma kienitx lodija u kellha t-tifla tagħha qedbati ħafna minħabba x-xitan. Din il-mara x'inratu għarfet lil Ġesu, bdiet titlobu tajjeb biex Ġesu jeħles u jfejjaq lit-tifla tagħha. Għalkemm Ġesu dan biex jirrispondiha hi b'fidi kbira fih, xorta baqgħet tiġri warajh u baqgħet titolbu talba sempliċi ħafna, ejni mulej. Meta ra l-fidi tagħha, Ġesu apprezza l-fidi kbira li kellha, għena u ħeles lit-tifla tagħha mix-xitan. Il-prayer space li ser nagħmlu llum jisimha ħabel ta' tama u għalih għandna bżonn madwar 4 biċċiet suf twal madwar 70 ċentimetru. U mqass. Ħu ftit ħin biex taħseb dwar it-talb tiegħek. It-talb hu bħal ħabel ta' tama bejna u bejn Alla. U jisma' t-talb kollu tagħna meta nadurawh, infaħruh, nirringrazzjawh, ingerglu u anke meta nitolbuh dak li neħtieġu jew nixtiequ bħalma għamlet din il-mara. Issa qatt flimkien 4 biċċiet suf u mmalihom biex tifforma bħal ħabel żgħir. X'int lestih? Żamm dan il-ħabel f'idejk u itlob il-Alla biex tiftakar ta' spiss kemm iħobbok u jħenna għalik il-mulej. Issa nqattaw flimkien ftit sekondi fit-talb. Fl-aħħar tista' ddawwar dan il-ħabel ma' jdejk biex tiftakar li f'ħajtek qatt u qatt m'għandek tieqaf titlob. Nsellmilkom tfal, bye!